Kollha. Iżda kollha kemm? Din hija l-mistoqsija li mhux qed ikun kapaċi jwieġeb il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil meta mitlub dettalji dwar dak li qed jipproponi għal negozji żaru medji. Għaddiet ġimgħa u rġajna staqsejna lill-Kap tal-Oppożizzjoni kemm negozji se jibbenefikaw mit-tnaqqis tal-income tax li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista stess. Fid-dawl il-ġimgħa li għaddiet ma qalilniex kemm tlabnieh il-kalkoli ta' kif wasal ċifra li l-proposta tiswa 85 miljun euro. Iżda la ħadna waħda u lanqas l-oħra. L-darba l-aħħar darba li staqsejnik ukoll mettilniex kemm negozji se jibbenefikaw minn din il-proposta. Ma nafx forsi lesti pubblika workings li juru kif wasaltu ċifra ta' 85 miljun euro. Iva, il-numru ta' negozji illi ser jibbenefikaw minna huwa in-negozji kollha. U kull darba li nitolbuh id-dettalji jgħid lil xi ħadd jagħtina dokument. Jekk tara d-dokument, Matthew tiegħek kopja tad-dokument. Jekk tara d-dokument għandek id-dettalji kollha. Iżda dokument dwarnieh darba darbtejn u mkien ma jgħid kemm hemm negozji li se jibbenefikaw. Biex bekk għaddiet ġimgħa oħra u l-Kap tal-Oppożizzjoni bqa' jħalli mistoqsijiet fuq xi ħaġa li qed imur jippreżenta lil tal-ħwienet. Kemm huwa n-numru ta' self-employed imma forsi l-mistoqsija fuq l-oħrajn li 6000. Dokument, nimmaġina li hemm fid-dokument. Għand tal-ħwienet mhux dejjem ikollna ċans nisimgħu xi jkun qed jingħad, iżda l-erba' filgħodu fis-Swieqi insertajna lil negozjant li kellu messaġġ ċar għall-Kap tal-Oppożizzjoni. L-ekonomija mhux tajba bħalma jgħidu kien ikunu negattivi bissu. Ħafna fejn tajbina din għal-issejjin, pereżempju ma nistax il-bot. Dik hija l-verità, ma nistax il-bot. U issa għandek isjed qegħdin proposti. Dan ħamet biss u għalla jbira il-ħadda 15 il-bot. 15 il-bot.